San Publiu, wieħed mill-ewwel Maltin li nafu bismu, kien mexxej ċivili, ġie msejjaħ minn Salluqa fl-Atti tal-Apostli bħala l-Prinċep tal-Gżira u aktar tard laħaq il-mexxej tal-ewwel komunità Nisranija f'Malta. Sabiex iżżomm ħaj il-kult u d-devozzjoni lejn San Publiu, fl-2012 twaqfet l-Assoċjazzjoni Publiu ta' Malta, għaqda volontarja li twildet fil-Florjana u li taħdem sabiex il-figura ta' San Publiu tingħata għarfien bħala waħda ta' importanza nazzjonali. Din is-sena qed titfakkar l-1900 sena mill-martirju tiegħu u l-assoċjazzjoni qed torganizza attivitajiet ta' xeħta differenti, kif spjega s-segretarju tal-assoċjazzjoni Antoine J. Healy. U allura għandna attivitajiet li huma aktar immirati għal dawk li huma marbuta mal-kultura, mal-arti, eċċetera. Imma mbagħad għandna wkoll attivitajiet li bihom inkunu qegħdin verament nuru l-qalb ta' Publiu għaliex se nżuru l-immigranti pereżempju, ħanżuru wkoll tfal tal-iskola biex ngħaddulhom anke x'tarif fuq San Publiu u ħajkonna wkoll anke serata mużika letterarja aktar tard marbuta mal-Randan, il-martirju ta' San Publiu imma wkoll għall-martirju fi żmienna. It-tradizzjoni żżomm lil San Publiu bħala rebbieħ fuq il-paganiżmu u l-idoli foloz, rappreżentati wkoll mill-iljun li huwa simbolu tal-martirju, tal-qerda u tal-ħażen. L-attivitajiet ta' dan iċ-ċentinarju se jibqgħu sejrin saċ-ċelebrazzjoni tal-festa titolari fl-ewwel ħadd ta' Mejju. F'jum il-festa liturġika nhar l-erbgħa fid-9:15 filgħaxija fuq TVN Plus se jixxandar il-kunċert O Melitae.